F'temp ta' sena l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna sploda l-fuq b'mod qawwi immens, kif fl-aħħar 12 xahar ir-rata tal-inflazzjoni triplat minn 2.6% għal 7.3%. Ċifri pubblikati mill-NSO juru li f'Diċembru li għadda l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna kompla jiżdied għalkemm bi ftit, b'kuntrast mal-pajjiżi l-oħra Ewropej fejn fil-maġġoranza tagħhom l-inflazzjoni naqset. L-iktar fattur illi wassal għal din iż-żieda kien il-prezz tal-ikel u tax-xorb mhux alkoħoliku illi żdied bi 2.4%, żieda dovuta l-aktar minħabba żieda fil-prezz tal-laħam. Iżda dawn mhumiex l-uniku żidiet fil-prezzijiet li qed jaffaċċja l-poplu Malti bħalissa, kif fl-aħħar jiem reġa' kien hemm żieda fil-prezz ta' prodotti bażiċi fosthom il-bajt u ċ-ċereali. Persuni oħra li tkellmu ma' Net News qalu wkoll li x'aktarx il-prezz tat-toilet paper se jkun qed jirdoppja. Apparti dawn iż-żidiet kien hemm ukoll żieda fil-prezz tas-sigaretti kif ukoll fil-prezz tal-VRT, kif issa dan tela għal 30 euro. Dan apparti li mistenni jkun hemm żieda wkoll fil-VAT għal dawk kollha li jagħmlu trattament estetiku. Is-sitwazzjoni tal-għoli tal-ħajja hija realtà li għadha qed tafas fuq il-bwiet tal-ħaddiema u tal-pensjonanti fejn iktar ma jgħaddi żmien din l-isfida qed tkompli żżid il-piżijiet fuq il-familji Maltin u Għawċin. Dan biex ma nsemmux id-diversi mediċini u prodotti tas-saħħa li n-nies qed ikollhom jixtru mill-ispiżeriji minn butom għaliex tal-gvern jinsabu out of stock.